naħseb xaġa tal-Linzi, sasni mill ene Malta. Nispera, eħ. mil programma affarijiet tagħna bord tal ene Malta għal CEO tal-Wayserv. Jidher li dan huwa d-destin tal-Inġinier Jonathan Sherry Persuna li tul il-kampanja elettorali ħareċhom u għall-Partit Laburista. U issa anke ħakariga, anzi tnejn l-inġinjer Sherry diġa inħatar fil-bord ta' l Malta mill-Gvern Laburista u jirriżulta li fil-bidu tal-ġimma sejna tal-kariga ta' kap eżekuttiv tal-Waste Surf. Jonathan Sherry kien wieħed minn dawk li jiddefenda l-proposta ta' Muscat li jisir impjant tal-gas f'dell-limara, Stqarrija li ironikament kien għamilha taħt il-famuża dom f'marsaxlok. Xlok. Hemm bżonn tal-impjant u fis-sena 2020 jew viċin ikollna bżonn impjant u nispera li dal-pjan tal-Partit Laburista jaħseb biex l nimalta tkun b'saħħitha biżejjed biex minn hawn 10-12 il sena oħra l t tinvesti fiktar impjant. ċarri sejħu post sejvjera li sal-ġimma kien għadu jiservi ta' CEO fil-Wayserv. Dan wara li ma ħarġet lebda sejħa din il-kariga u bxamma kbira li għaldar boħra etjendew tal-alba. Kontrast enormi madak li knjati xifem il-Partit Laburista sa mill-ewwel ġurnata li ħal poter fideħ. Nistgħu jekk irridu kif ikun naħdmu bil-politika tal-passat nejdu li nibqgħu għaddejjin fuq ħadd aħna mhux hekk nirraġunaw. Dan l-istazzjon huwa il ill l-ħatra tal-Inġinier Sherri fil-Waste Serve kellha toħroġ uffiċjalment it-tnejn. Dr. U fil-verità il-kwistjoni kollha. Okay.